Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Insellmilkom u nistedinkom għal 191 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Liturġija tal-kelma ta' dan is-16 il-ħatma tul is-sena illi huwa ddominat minn figura tar-raj, tantu hekk illi fis-salm responsorjali sejrin nużaw dak is-salm tant sabiħ il-mulej u r-raj tiegħi. Xejn ma jonqosni u l-qalba tiegħu li tant għamlilna kuraġġ imqar jekk nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Fl-ewwel silta maħuda mill-ktieb tal-profeta Ġeremija, Alla mhux biss jilmenta in-nuqqas ta' rajja tajba fost il-poplu tiegħu setgħu kienu assisin, slaten, profeti, imma jwiegħed li hu stess jindokra il-poplu tiegħu u jagħtih il-ħajja, imexxih fit-triq tal-kelma u tar-rieda tiegħu. Qisu bħal donnu din il-weda sseħħ b'mod solenni fil-persuna ta' Ġesu, illi għal darba darbtejn fil-Vanġelu meħud minn San Mark, Ġesu jiġi ppreżentat daqs li kieku raj u raj tajjeb kapaċi li jindokra id-dixxipli tiegħu, in-naċ tiegħu. Jindokra lill-apostli illi xin jiġu lura ferħanin bis-suċċess tal-missjoni tagħhom li għalihom kien bagħta, Ġesu joħodhom f'post waħedhom biex jistrieħu, biex jieklu, biex jibqgħu miegħu. Imma r-rassa tan-nies qastant kienet ħallihom ċans biex jieklu. U Ġesu ma jibgħatx lin-nies, imma bħarsa ta' mħabba u ta' ħnina iħares lejhom, jgħallimhom ħafna ħwejjeġ il għaliex kienu qishom naċ mingħajr ma għandhom raj. Aħna nafu li fil-Vanġelu skont San Ġwan Ġesu kellu jistqar solennement jiena ir-raj it-tajjeb u tajjeb mhux biss għax jindokra id-dixxipli tiegħu imma x'kellu jagħti ħajtu u jerġa' joħodha biex jagħti ħajja ġdida lil dawk kollha li kellhom jemmnu fiha. Fil-Knisja Ġesu jħallilna rajja biex huma f'ismu u bl-istess ħeġġa ta' mħabba jindukrawna u jmexxuna lejn il-merat ta' dejjem. Kemm sabiħa dik it-talba li nagħmluha tagħna f'dan il-ħadd. Mulej għatina rajja skont qalbek, għatina sfijiet, saċerdoti, lajċi impenjati li kapaċi jirriflettu l-imħabba u l-ħnina tremenda tiegħek lejna li nimxu warajk f'din id-dinja spiss imwera. Jalla fihom naraw ġbija tiegħek mulej Ġesu, ir-raj tajjeb tagħna. Għax imqar jekk nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-slim tiegħu.